L-aħħar parti tal-programm tagħna imma Ivan kif jgħidu fl-aħħar tal-aħħar baħħaru. Żgur, tal-aħħar baħħaru. Aħna fil-fatt din l-aħħar parti importantissima li x'tala l-programm kollu tagħna tal-lum li kien il-finali ta' The Entertainer Singing Challenge. Hawnhekk skerati għandna 16 il-parteċipant u parteċipanta li rajna llum f'żewġ kategoriji, kategorija A u kategorija B. Kollha kienu tajbin biex waslu saw. Mhux tajbin biss, jiena għadtilhom, kollha kienu eċċellenti. Kollha kienu eċċellenti biex waslu saw wara minkemm intażu minkemm bdejna. Ġifieri issa ngħidu forsi ħankun nara avventurus, naħseb il-krem della krem ta' kollha kemm huma. Veru. Biex waslu sew. Veru, veru. U The Entertainer Singing Challenge jattira wkoll minnu nnifsu kantanti ta' ċertu stoffa. Allura minn dawk il-kantanti ta' ċertu stoffa erġajna fl-arbil tagħna għażilna 16 fostkom jiġifieri ħossukom kburin li wasaltu sew. Tajjeb, nixtieq nara tbissima fuq fomkom kollha għaliex għandkom tkunu vera kburin. Ċabċipa lilkom innifiskom kollha. Issa, jekk jogħġbu id-direttur jitfa' li ftit mużika ftit ta' suspansa li ġew ikan diżewġ envelopes jirrappreżenta ta' Section A, li ħorta Section B, u ħanibda nħabbar ir-rebbieħa. Ħanibda mit-tielet post tajjeb, inti titħares naqra nimma x'ħatarani. Mela, f'kategorija A, fit-tielet post, Signuri Kylie Mikallef! Unaddu issa għat-tieni post ta' kategorija A. Kategorija A kienet popolata ħafna, kien hemm ħafna parteċipanti, kienet iktar diffiċli allura. U fit-tieni post għandna kantant A. U l-kantanta li ġiet fit-tieni post jisima Eliza Stellini! U nirringrazzjaw ukoll il-Bristow Potteries li qed jipprovdilna da trovej mill-isbaħ għal parteċipanti rebbieħa tagħna. Apparti jekk nirringrazzjaw lill-Music Link, Gino Galia Photo Artist għaliex qed joffru rigali wkoll lir-rebbieħ, apparti r-rigal ta' 300 euro fi flus kontanti li r-rebbieħ minn din il-kategorija se jieħu wkoll. Apparti jekk jieħdu photo session minn Gino Galia Photo Artist u voucher ta' 150 euro minn Music Link. Mela, ir-rebbieħ, sinjuri, ta' kategorija A, rebbieħ jew rebbieħa. Signori Zia Fuji! U hemmhekk qed naraw id-bissima ta' kuntentizza forsi ftit diżappunt mill-parteċipanti l-oħra u x'vera. Imma insomma rridu nkunu sportivi u x'vera, għalhekk kompetizzjoni wieħed biss jista' jkun rebbieħ ma jfissirx li l-karriri tagħkom ma jistgħux jibqgħu mexjin il-quddiem għax ma rbaħniex din iċ-challenge, jiġifieri m'hemmx tagħmel, issa nerġgħu nippruvaw xi ħaġa oħra u la darba jkun hemm it-talent, allura il-futur huwa sabiħ u x'vera. Bravi kollha kemm intom, mhux vera Ivan? Tajjeb. Mela, ħaniftaħ l-envelop ta' kategorija B. Kategorija B qegħdin fuq in-naħa tax-xellug tagħna mhux vera. Kategorija iżgħar. Allura ikbar fl-età, imma iżgħar fin-numru mhux hekk. Akbar, akbar. Imma hawnhekk il-kbar u aħna, Ivan, jien u int. Jien l-ikbar. U l-band ukoll, il-band. Isma' qabel ma nħabbru jien nagħtu ċabċipa kollha lill-band. Ta' mmexxija minn Maestro Konrad Riffa. Għaliex għamlu biċċa xogħol straordinarja. Mela, fit-tielet post tal-kategorija B, sinjuri, għandna kantant. U l-kantant li ġie fit-tielet post huwa Mark.
Ujmi sissa, it-tieni post, kantant jew kantanta, illi kważi ġiet fl-ewwel post. Għal ftit. Imma minn flok tieħu t-tieni pożizzjoni, imma d-distak kien verament żgħir. U fit-tieni post, klassifikat Bradley! Issa taqbida qiegħda bejn tliet nisa tagħna. Three girls li qed jikkontestaw iva l-ewwel posta din iċ-challenge. Żgur qiegħ ngħidu hekk illi rebbieħa hija tfajla tajjeb u fija postkom insomma. Hemmhekk grazzi Jesper qed naraw dik l-inkwadratura tagħhom xi ġmiel il-kuluri kif qegħdin tidru fuq l-iscreens tagħna tbissima tagħkom sabiħa wkoll. Grazzi mill ġdid lill-sponsors tagħna Bristow Potteries, Music Link, Gino Gallia. Kemm għandhom tlabla vera bħalissett jgħidu, kemm għandhom tajt jgħidilna. Mela, ir-rebbieħa ta' kategorija B f'The Entertainer Singing Challenge 2022 Sinjuri hija Signori, Shania Shiver Ross! Ivan, soddisfazzjon kbir li wasalna fit-tmim ta' dan iċ-challenge jirrikjedi ħafna xogħol, ħafna preparazzjoni, proset il-maestro Mark Spiteri Lukas għaliex jagħmel ħafna xogħol flimkien miegħek fuq dan iċ-challenge u fuq il-programm in ġenerali. Proset lill-kontestanti kollha, mhux biss lilkom imma dawk kollha li ħadu sehem fiċ-challenge anki li nqataw miċ-challenge m'hemmx tagħmel, inħeġukom biex terġgħu teħdu sehem fiċ-challenge. Nagħtu ċabċipa u proset is-sħabi kollha tal-band. Ekku, importanti. Grazzi Jezmont, Joe, grazzi ħafna Justin, grazzi Kert, grazzi Laura, Joe, grazzi il-maestro Konrad Briffa l-lum, grazzi anka il-Mark li kienet jgħina minn wara l-kwinti l-lum, ovvjament program bħalda jirrikjedi lajnuna esperta ta' Mark, Peter Lukas, ta' Hook, Ivan. Grazzi ħafna lilkom, grazzi lit-telespettaturi tagħna li bqajtu magħna sal-aħħar, grazzi wkoll Gresja li kienet qed tagħmel il-makeup illum nirtok. Aħna nagħmlu appuntament magħkom il-ġimgħa d-dieħla, l-ġimgħa d-dieħla għandna edizzjoni speċjalissima għaliex dawn il-parteċipanti li għandi ħdejja se narawhom fi duetti l-ġimgħa d-dieħla u l-ġimgħa d-dieħla tinsewx li se nirrebħu wkoll il-premju televoting, jiġifieri xi ħadd minnkom qatt jista' jirbaħ dan il-premju. Għaliex dan il-premju għadu miftuħ, nistgħu nivvutaw minn issa sal-ġimgħa d-dieħla il-ġimgħa jieħa u bekk nkunu għedin nrebħu premju speċjali għal kanzunetta. Min jirbaħ se jirbaħ kanzunetta miktuba minn Rita Paċ, maestro Mark Spiteri Lukas, kanzunetta oriġinali li tinkiteb apposta għalikom. Skont issa minn se jivvutaw il-telespettaturi tagħna. Suġġeriment żgħir għat-telespettaturi tagħna. Tivvutawx lil min rebaħ ħalli aħna nvarjaw ftit il-premji. Le mhux qed ngħid xejn ħażin insomma. Għax issa llum vera kan ikun kontroversjali, imma kieku jiena ma nivvutax lil min rebaħ mill-ġurija nagħtu ċans u nagħtu premju lil dawk ukoll. Eżatt, lil xi ħaġa ġdid ħalli mill-Entertainer Singing Challenge jgawdu aktar nies. Tajjeb, grazzi u proset lill-parteċipanti. Aħna narawkom il-ġimgħa d-dieħla. Intaw. The Entertainers jixtieq jirringrazzja lil dawn l-sponsors.